Wara l-kwalifikazzjoni għal fażi finali tal-Kampjonat tal-Ewropa ta' taħt il-15 sena f'Mejju li għadda, it-tim nazzjonali Malti jinsab fl-Lule fil-Portugal. Kampjonat bl-aqwa timijiet fl-Ewropa fejn Malta ser tilab fi Grupp B kontra Spanja, l-Italja u r-Rumanija. Minħabba s-sitwazzjoni preżenti tal-COVID-19, il-preparazzjoni tat-tim Malti ma tantx kienet ideali. Almenu fl-aħħar jiem irnexxielhom jorganizzaw diversi partiti ta' ħbiberija kontra timijiet tal-Kampjonat Premier u tal-Ewwel Diviżjoni. Ftit jiem qabel ħallew pajjiżna Let Sports permezz tal-kollega Stuart Side iltaqa' mal-coach nazzjonali ta' taħt il-15 sena Anthony Farrugia fejn spjega x'inhuma l-ambizzjonijiet tat-tim Malti f'dan il-kampjonat. It-target tiegħi l-ewwel irid nilgħab ma' kulħadd. Ħammur ma' Taljani bħala esperjenza li għandi ħanara ma' Taljani x'nista' nieħu, jekk nara l-Taljani ħaduni ħansarraħ mill-ewwel għall-għada imisna mar-Rumeni. Ir-Rumeni u t-Taljani naf kif huma, Spanja għadni ma nafx, ħanarhom issa, biss ħanilgħab logħba Stewart, 6 logħbiet f'7 ijiem. Ġifieri tkun tajjeb kemm tkun tajjeb, aħna l-kampjonat tagħna ħajbda fis-17 Ġulaj għadu qasbeda, ġifieri nilagħbu logħba kull 15, kull ġimgħa, ġifieri ħammur mingħajr skużi, irrid imur biex nilgħab. It-tim Malti jiftaħ l-impenji tiegħu nhar il-Ħadd 4 ta' Lulju kontra l-Italja u l-għada it-2-5 ta' Lulju kontra r-Rumanija. Bit-tielet impenn tal-grupp ikun kontra Spanja it-3-6 ta' Lulju fis-9:30 ta' wara nofsinhar. Wara dawn il-partiti iż-żagħżagħ Maltin ikomplu bil-logħob ta' klassifikazzjoni.